Il-kumplament tal-jum it-tajjeb u narawkom għada. Ciao ciao. Kemmu sabiħ li fdel isħab imta biex tara tlam zazu għajnejk tal-aqom. Kemmu sabiħ li torqot u tistemba u tibqa tara tlam għal-kem tiftaħom. Ħalli għax-xemx fitluħa bħal finżula issibek tmelles riħ parijiet. Ħalli l-qamar jilab mal-iżbula tal-qamħa li trid tmut biex trot ħajjiet.